Aktar minn 6,000 persuna applikaw għall-iskema li fetaħ il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin fil-bidu ta' April għal dawk il-barranin li qegħdin Malta u jixtiequ jmorru lura pajjiżhom. Il-maġġoranza li applikaw aktar minn 3,400 huma persuni li jridu jmorru f'pajjiż barra mill-Unjoni Ewropea, filwaqt li l-oħrajn qed ifittxu li jirritornaw f'pajjiżi fl-Ewropa. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Evarist Bartolo spjega li s-sitwazzjoni għal dawk li jridu jmorru f'pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea hija aktar komplessa. Għandna mbagħad nies x'nibagħtu aktar il-bogħod. Ġifieri hemmhekk ovvjament l-isfidi huma ikbar anke minħabba mhux biss id-distanza, imma minħabba li rridu naraw l-ajruporti hemmhekk u t-titjir li jkun possibbli. Bħala parti minn din l-iskema volontarja diġà ġew ripatrijati 975 persuna, 660 minnhom intbagħtu f'pajjiżi fl-Unjoni Ewropea u 315 f'pajjiżi barra mill-Ewropa. Dan minn barra oħrajn li l-istess Ministeru biex jiġu ripatrijati qabel ma fetħet din l-iskema u meta kien għadu miftuħ l-ajruport. Is-sem tagħna hu li ngħinu lil dawn in-nies biex ma jkunux bi prezzijiet kummerċjali, għaliex jekk inti qed tivvjaġġa bi prezzijiet kummerċjali u tlift ix-xogħol tiegħek minħabba l-pandemija, aħna jidrilna li dawn huma nies li taw sehemhom lill-pajjiż u tajjeb li ngħinuhom biex imorru lura d-dar. L-arranġamenti biex jiġu ripatrijati dawk li applikaw f'din l-iskema qed isiru b'ħidma mal-Air Malta u l-Virtu Ferries. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.